Qabel kien jum impenjattiv fejn id-dilettanti tal-ġimgħa l-kbira u l-volontiera jippreparaw il-vara li jkunu se jerfu l-għada. Din ma kienitx ir-realtà din is-sena minħabba restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija. F'ħames ix-xirka Kruta One News żar il-Knisja ta' San Ġorġ fal-Qormi fejn hemm tradizzjoni kbira tal-ġimgħa mqazza. B'kuntrast kbir ma' snin ta' qabel, din is-sena sibna biss l-Arċipriet li kienet iħejji għal funzjoni ta' filgħaxija ta' ħames ix-xirka. L-Arċipriet tal-Kolleġjata tal-Knisja ta' San Ġorġ fal-Qormi Mario Manġon spjeganna kif it-tnax il-vara huma ferma għal qalb il-qrima, dilettanti tal-ġimgħa l-kbira, iżda din is-sena il-vari mhux se joħorġu mill-Knisja. Soltu jkun ħafna iktar ovvjament ġen sabiħ biex ngħidu hekk illi kulħadd qed ilesti l-affarijiet tiegħu biex il-Knisja tkun armata kif jistħoq għal daw it-tliet ijiem qaddisa li ħanejxu. Din is-sena iżda il-Kurja tat permess biex il-Knejjes jarmaw il-vari tar-Redentur, il-vara l-kbira u dik tad-Doluri. Il-Knisja ta' San Ġorġ fal-Qormi għandha statwa unika, dik tal-aħħar ċena li ġiet introdotta fl-1961 wara li nġibet minn Bari l-Italja. Din hija xogħol l-iskultur Salvatore Bruno. Fl-2019 bħallum 5 xhur konna ħabbarna se nżidu vara oħra u allura jkun setta 13 il-vara. Ħan inkludu l-vara ta' Ġesu quddiem is-Sinedri u għal-Qassis il-Kbir u Kajfa li qed jaqtaw il-kundanna.